come into your presence to sing a song to you, a song of praise and honor for all the things you helped us through. You gave a life worth living, a life in love with you, and now I just love giving. Paċi maħkum iżisti minn qalbi nilqakum għal darb'oħra għal dan il-programm Jowandi. Jowandi mi stedina tiegħi Fader Hayden imma hija stedina ta' Ġesu. U stess fil-Vanġelu għalinna sabiex aħna immorru għandu. U Ġesu min jiġi għandu fil-kelma tal-lej dinna li jagħmel diversi affarijiet, min jiġi għandu jfejqu, min jiġi għandu jagħtih il-mistrieħ, jagħtih is-serħan, min jiġi għandu jeħilsu, min jiġi għandu anke ma jkeċċeħx il-barra għalinna Ġesu, min jiġi għandu Ġesu anke ikellmu. Jaħtiħ xi kelma. Propju dan il-programma aħna iżistej nippruvaw ngħixu dell-esperjenza tal-laqgħa mal-mulej. Mhix tant l-ispjegazzjoni tal-kelma tal-la fi anfisha, issa qegħdin xi klassi xi skola biex nitgħallmu it-tagħlim fih innifsu. Le jeżisti huwa xi ħaġa iktar minn hekk, il-kelma tal-la hija laqgħa ma' Alla. Il-kelma tal-la hija mezz biex aħna nintaqgħu mal-mulej fil-ħajja tagħna. U allura l-iskop ta' dan il-programm, l-iskop aħħari ta' dan il-programm iżistijej, mhux li ngħidu tallimna xi ħaġa, imma li ngħidu intqajna ma' xi ħadd hemmhekk iridu naslu dejjem. Illi din il-kelma tgħinha biex aħna niltaqgħu ma' Ġesu li huwa ħaj, li qam il-mewt, li huwa ħaj fi żminijietna, u għall-istess Ġesu illi fejjaq il-morda, l-istess Ġesu li kjeċċa x'jaten, l-istess Ġesu li ħafer id-nubiet, l-istess Ġesu li ta' tant tagħmel persuni, l-istess Ġesu li salva, l-istess Ġesu li pritka, illum ħaj fostna issa qiegħed jiltaqa' magħna. U dan huwa il-mezz ta' kuntatt li l-mulej anke qed jagħmel magħna jeżisti anke permezz ta' dan il-programm. Illum għal darb'oħra sejrin naqsmu l-kelma tal-la flimkien, u meta naqsmu l-kelma tal-la il-mulej jkun ħaj fostna u jkellimna huwa stess. Nixtieqkom dawk minnkom li għandkom il-Bibja magħkom u dejjem inħeġġiġkom sabiex meta ssegwu dal-programm taqbdu l-kelma tal-la f'idejkom, issegwu miegħi silta mill-Evanġelu skont San Luqa, propju Maħuda minn kapitlu 18 minn vruż 9 sa 14. Luke chapter 18 minn vers 9 sa 14 fejn se naqraw ġrajja parabola li Ġesu jagħti nafuha bħala il-Pubblikan u l-Fariżew illi fiha Ġesu se jirjatina tagħlima ħafna importanti għar-relazzjoni tagħna miegħu. Ħanaqrawha u mbagħad nirriflettu ftit flimkien. Kien hemm wħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdru lill-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabola. Żewġ irġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telaw fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf tarabek f'qalbu. U għalla nisik ħaj li minix bħal bqija tal-bnedmin ħallila ġusti żinja jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jina nsum darbtej fil-ġimgħa u nħallas l-exxur ta' kull ma ddaħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wifqa fil-bot anqas ritt jerfa' jnejh lejn is-sema. Imma beda jħabbad fuq sidru jgħid u għalla ħinna lija għax jien midneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux ieħor neżel id-dar iġġustifikat għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. F'din il-kelma żistijej xi qed jiġri eżatt. L-ewwel ħaġa Ġesu jagħti din il-parabola u din il-parabola jindirizza lil kategorija partikolari ta' persuni. Dawk li jafdaw fi nfushom li huma ġusti u jmaqdru lill-oħrajn. Dinha kienet realtà eżistijej li realtà tal-Fariżej madwar Ġesu, però se tkun ir-realtà tagħna.
Ir-realtà ta' dawk illi jaħsbu li huma t-tajbin. Ir-realtà ta' dawk illi jaħsbu li huma qatt ma jiżbaljaw. Ir-realtà ta' dawk li jaħsbu li huma dejjem superjuri għall-oħrajn. U din eżisti jgħid mhix ir-realtà biex noqogħdu nippuntaw subajna lejn dak u lejn ieħor, imma realtà li tista' tmislili l-ewwel wieħed eżisti jgħid. Jekk inkunu onesti ma' nfusna, jiena magħkom, kemm il-darba jgħaddi xi ħsieb minna li nħossuna jew naħsbu li aħna ħjar minn ħadd ieħor. U dina tista' tiġrilna f'kull mument tal-mixja tal-ħajja tagħna. Tista' tkun għax forsi inti imxejt ftit iktar fejna fien fil-mixja tiegħek wara Ġesu, tibda tħossok aħjar superjuri b'ġudizzju saħan sitra fuq dawk li għadhom ma skoprux l-imħabba tagħna f'ħajjithom, dawk li għadhom ma bdewx mixja. Għax inti tmur il-qudiss nhar ta' ħadd, għax inti titlob il-użari kuljum, għax inti qed fi prayer group, għax inti qed f'xi fraternità, inti qed f'xi komunità, għax inti impenjat fil-parroċċa, għax inti impenjat fid-dioċesi, tħossok li inti ħafna aħjar mill-oħrajn u tiġġudikhom illi inti qed tgħin ħafna qed tagħmel ħafna fil-Knisja u dawk huma qed jagħmlu xejn. Tħossok aħjar int. Din tista' tiġri jeżisti anke aħna saċerdoti jeżisti, patrijiet u sorijiet. Jista' jkun anke di latitudni li maqdru l-ħadd ieħor nħossuna aħjar mill-oħrajn, sempliċiment tal-fatt li għax aħna saċerdoti, għax aħna patrijiet, għax aħna sorijiet. Tista' tiġrilna anke jeżisti fi żwieġ u l-familja. Illi xi ħadd ir-raġel ħossu aħjar mill-mara għal wiegħu jmaqdara, jew l-mara tħossu aħjar miż-żewġa għal tmaqdru. Jew l-uliet ħossu aħjar mill-ġenituri għax studjaw forsi aktar minnhom. Għaliex avvanzaw, għax sifru, għax talmu barra, għax laħqu, u forsi l-ġenituri mhumiex l-istess tal-livell akademiku, u allura jħarsu lihom l-isfel, u jmaqdruhom. Jew ġenituri li jmaqdru lil uliedhom, għax iħossuhom illi mhumiex up to standard, mhumiex tal-livell tagħhom, ma ħarġux kif riduhom huma. Iħossuhom il-ġenituri huma aħjar mill-uliet, u l-uliet huma disgrazzja tal-familja. Eżisti jgħid il-kelma l-kol kemm aħna tista' taqbadna, l-kol kemm aħna tista' ssibna xi waħda minn dawn is-sitwazzjonijiet fejn aħna inħossuna aħjar mill-oħrajn u nmaqdru eżisti jgħid lill-oħrajn. Imma Ġesu ma' dan it-tmaqdir jgħid ukoll dawk li jafdaw fihom infushom li huma ġusti. Jiġifieri Ġesu qiegħed anke din parabola qiegħed tgħidha lil dawk li jaħsbu li jekk hemm xi ħaġa tajba fihom, huma ġusti, jafdaw fihom infushom ġejja minnhom. U din eżisti hija daqsxejn ftit ħibs għax ħafna drabi aħna nemlu ħafna din ir-realtà. Isu t-tajjeb kollu jiddependi minni, t-tajjeb namlu jiena xina tajjeb. Mentri Ġesu irid daqsxejn naħseb jibbraxxjana ftit minn din il-mentalità u jpoġġina fil-verità kull wieħed waħda minna. Ġesu eżisti jgħid. Il-min jafda fih innifsu li hu kapaċi li t-tajjeb ġej kollu minnu. Il-min maqdar lil ħadd ieħor, Ġesu ma ħallihx għaddi isu ma qed jiġri xejn. Imma Ġesu jaqaf u jitkellem ma' daw il-persuni. U din hija sabiħa żissi, għax Ġesu ma jafx jitkellem ma' dal-persuni biex joħroġ jikkundanna. Imma għaliex il-mulej ħobna jiġi indirizzana fl-iktar issues fundamentali fil-ħajja tagħna. Ġesu ma jħallix kollox għaddej f'ħajti u f'ħajtek eżisti. Ġesu jaqta' fil-laħam il-ħaj. Il-kelma tal-la taqta fil-laħam il-ħaj tiegħi u tiegħek. U Ġesu llum qed jindirizza il-profond tal-qalb tagħna, il-profond ta' qalbek, għaliex inti f'qalbek ħadd ma jafx taħseb fuq ħadd ieħor. Inti tħossok aħjar mill-oħrajn, di f'qalbek inti tafa u alla jindirizza l-qalbek għax alla l-ipokrizija ma jinflakx għaliha. U għax aħna balla ma nitqux fil-ħajja tagħna. Nistu nitqub min irridu, tħaq bil-papa, bl-isqof, bil-kappillan, b'martek żewġu kull jiedek biex bost tiegħek tax-xogħol, bid-direttur spiritwali tiegħek kollox, ma balla ma titħaqx. U llum il-murier tipoġġina lkoll kemm aħna fil-verità fil-mixja tal-ħajja tagħna, fil-verità għal anfusna. U biex jagħmel hekk eżisti, mhux speċjali fejn naħsbu li aħna tajbin bil-qawwa tagħna u fejn aħna nħossuna superjuri għall-oħrajn u nikkritikaw. Ġesu jagħtina din il-parabola li fiha ċerta talim u ċerta fejqan fl-istessin. Għaliex? Għax it-talim li jagħti Ġesu l-verità tiegħu mhix verità ta' kundanna, hija verità li teħles, allura hija verità li tfejjaq eżisti jgħid. Il-kelma tal-la hija dejjem balsmu għar-ruħ u għall-qalb tagħna. U x'qed jgħid Ġesu? Ġesu qed ipoġġilna dawn iż-żewġ irġiel, it-tnejn imorru jitolbu. Kellin naqbes ftit. Id-differenza mhux
fli morru jitolbu, it-nejn imorru, Ġesu ma jgħidx illi min jaħseb li kollox ġej minnu bil-qawwa tiegħu u min jikkritika li ħadd ieħor ma jitlobx. Le. Sew dan imur jitlob u sew mill-ieħor imur jitlob. Id-differenza jekk naqraw il-Vanġelu b'mod attent, mhux kif imorru fit-talb imma kif joħorġu mit-talb. Il-bniedem li huwa sinċir, kulħadd jista' jmur jitlob iżistih. Kulħadd jista' jmur il-Knisja, kulħadd jista' jmur il-qarben, kulħadd jista' jmur ċif is-sagramenti, kulħadd jista' jaqra l-kelma t'Alla, kulħadd toqgħod jippritika l-kelma t'Alla. Eżistih. Il-punt mhux kif neħtlu f'dawn l-affarijiet imma kif noħorġu minnhom. Kif se noħorġu minnhom quddiem Alla. U ħa naraw se jiġri fil-proċess ta' daw iż-żewġ irġiel. Ġesu jgħid il-parabola jpoġġi Fariżej u Pubblikan. Fariżew illi fajnejn il-lud u l-bniedem li għaf il-liġi, l-bniedem li għaf kollox, il-bniedem li huwa stmat, il-bniedem li huwa tat-talb, u l-Pubblikan huwa l-bniedem li huwa midneb, il-bniedem li kulħadd jaf illi il-lifestyle tiegħu mhux daqshekk kif jaqbel quddiem Alla. U x'inhi t-talba tal-Fariżew? U Alla niżikar li minix bħal bqija tal-bnedmin, ħallila nġusti żinja jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jina nsum darbtej fil-ġimgħa u nħallas l xhur ta' kull ma ndaħħal ċeqda quddiem Alla. Imur jiftaħar quddiem Alla. Eżisti gravi. Għaliex li tinganna lilek innifsek. Imma li taħseb li tista' tmur quddiem Alla u titħaqanka b'Alla, no? Jiġifieri tmur tixxowja, tmur tagħmel xew quddiem Alla b'kemm inti tajjeb. Jiġifieri, immaġina tmur o mulej, jiena m'iniex bħal bqija tan-nies li ma jmorrux qudiss il-ħadd, jiena nitlob il-ħadd, jiena nitlob ir-rużarju kuljum, jiena naqra l-kelma t'Alla, jiena attendi l-komunità, jien qiegħed fi prayer group, jiena nagħmel hekk u hekk u hekk u hekk nwossib il-foqra, jien m'iniex bħal bqija ta' dawn in-nies. Kemm jista' jkun mmorru quddiem Alla, hija grav li tmur quddiem Alla. U li dan it-tajjeb li inti forsi qed tagħmlu ġenwinament qed tagħmlu ta' vera, imma qed tattribuh lilek innifsek. U di l-ewwel ħaġa sissi li l-mulej Ġesu hawnhekk irid eżistijej meta aħna għandna dal il-Fariżejiżmu fina, irid ifejjaqna u jeħlisna minnu. Dil-ħmira tal-Fariżej kif jidhirha Ġesu x'inhi kmoħor fil-Vanġelu, irid ifejjaqna minna. Min xi xir tifejjaqna. San Franġis tas-Sisi eżistijej għandu spiritualità fej parti minna hija hekk illi it-tajjeb kollu li aħna nagħmlu idru nikonoxxu li huwa Alla li qed jagħmlu minna. Dan huwa l-faqar profondament Franġiskan. San Franġis tandrabi inħarsu lejh fil-faqar materjali li huwa għex, imma il-profondità ta' San Franġis tas-Sisi hija l-fatt li huwa fehm li kull ma għandna ġej minn Alla, it-tajjeb kollu li hemm fina huwa don ta' Alla. Allura l-faqar x'inhuwa għal San Franġisk li jiena ma nagħmilx dak tiegħi. Imma li nagħti glorja lura lil Alla għat-tajjeb u l-ġid kollu li huwa jagħmel permezz tiegħi. Ċe Franġisku kien ħafna konxu mid-dnub ta' dak ngħidulu l-appropjazzjoni, kelma tqila u insewa, imma biex inkun qed. Imma li tfisser li naqbad xi ħaġa li ta' ħadd ieħor u nagħmilha tiegħi. Aħna mmorru quddiem Alla xi drabi żistej, il-ġid li hu jagħmel permezz tiegħi, nagħmlu tiegħi daqs li kieku qed nagħmlu jien u mhuwiex Alla li qed nagħmlu bil-qawwa tiegħu, bl-għajnuna tiegħu, bil-grazzja tiegħu. Franġisku tas-Sisi, allura l-bniedem verament li quddiem Alla, tajjeb li Alla jagħmel permezz tagħna, natribuh lura lil Alla u ngħid dan il-mulej qiegħed jagħmlu permezz tiegħi. Jien qed nikkollabora ċertament għax aħna m'aħniex puppet on a string fejn Alla l-imbierek, m'aħniex xi pupazzi irridu nagħmlu l-parti tagħna nikkollaboraw, imma profondament hija dejjem il-grazzja ta' Alla, il-qawwa tal-Ispirtu Santu bid-doni, bil-karizmi tiegħu, bil-virtujiet tiegħu stess illi jaħdmu ġewwa fina. U allura eżisti l-ewwel dnub tal-Fariżew huwa dan. Illi t-tajjeb li kien hemm ma rafx li dan bil-grazzja tal-Alla qed jagħmlu, imma qed jattribwih għalih innifsu. Issa eżisti x'jiġrilna meta aħna ma nindunawx li dak li qegħdin nagħmlu nagħmluh bil-forza tal-Alla. Ikonna immaġni wisq kbira ta' nfusna. Ikonna immaġni wisq b'saħħitha ta' nfusna. Ikonna immaġni wisq eżaltata ta' nfusna. U jista' jiġrilna wkoll eżisti u din ixi jkom nifhmuha ħafna. Illi għaliex aħna ma nkunux konxi, ma nammettux illi tajjeb id-doni tagħna ġejjin minn Alla, nispiċċaw nejru għal xurxin. Għaliex? Għaliex laqqas f'ħadd ieħor dak id-don ma taraħx li ġej minn Alla, taraħ li ġej minn Ċikku, Beppu, Ġwanni u Martin, taraħ li d-don ta' ħadd ieħor.
ma mux li għalla għet jgħatih, mux li spiritu għet jgħatih dak id-donu l-persuna l-oħra. Allura tejr għal-persuna l-oħra. Kiku għahna nkunu kol konxi, il-ġit it-tajjeb kollu spirituali uman, u għagrazzja ta' Alla, jiġi minn Alla, u għahna nikkollaboraw miegħu, allura ħarsitna nppoġġuha fuq il-mulej. Lena tu gloria li nanfusna u laqat niru għal xurxin. Imma il-moment li aħna il-ġit kollu, tajjeb kollu li nista' nagħmlu, ngħidu li qed nagħmlu aħna, narawh b'dan il-mod, allura lena tu gloria li Alla u nibdew ngħiru għal xurxin u nkissru lil xurxin. Dan kien l-ewwel dnub eżisti tal-Fariżew. It-tieni wieħed li nara kaj jmur quddiem Alla. U quddiem Alla jgħidu jiena m'iniex bħal dan il-pubblikan. Mamma mia, kemm hija gravi, vera trid tkun għama. Meta inti taf minnu Alla fil-verità li huwa missier li jħobbna lkoll kemm aħna. Kif tista' inti tmur quddiem il-missier? Immaġina kien inti tmur għand missierek, tmur għand ommok. U toqgħod tiftaħar li jinta ħjar minn ħutek. Jekk ommok u missierek uħobbukhom verament, uħobbukhom l-istess. U jweġġaw li inti tmur għand missierek jew għand ommok u toqgħod tiftaħar li jinta ħjar minn ħutek. U toqgħod baxx il-ħutek biex tola inti. Ma diex drabi nagħmluha, ma nagħmluhiex biss ma' Alla, nagħmluha bejnietna fil-familji tagħna. Meta ssib aħwa xi drabi li jikkritikaw li xulxin biex jintoġbu mal-ġenituri jagħmlu ħafna ħsara fil-familja. U l-ġenituri jekk ma jkunux ta' gatz ta' bastun fil-veru sens tal-kelma, faċilment jibdew jagħmlu l-preferenzi, jagħmlu l-wieħed u mhux l-ieħor. U l-imħabba tagħhom ma tibqax ugwali għallu liedhom. Ma l-iżballi nagħmlu aħna bnedmin ma jagħmlux Alla fil-ħajja tagħna sisti. Jekk xi ħadd minni jaħseb li ħajr minn ħadd ieħor, ara ma naħżux li aħna ħanibdlu l-immaġni ta' Alla fuq xi ħadd. Ara taħsibx li għax int tmur tiftaħar quddiem Alla lilek se jħobbok aktar u ħajkollu xi dewoli aktar tiegħek. Xejn minn dan eżisti. Il-missiera xi ħobna lilna m'aħniex ħanimpressjonawh. Alla ma jimpressjonax il-ħubina eżisti. Alla jaf li l-grazzja tiegħu hija dik li taħdem fina. Imma jimpressjona l-ħubina taf meta. Meta l-bniedem ikun konxju li dak li qed jagħmel ġej minn Alla. Għax jgħid wow, daw femu. Femu l-imħabba tiegħi għalihom. Femu l-għada tiegħi magħhom, femu kemm jiena nħobbhom, femu kemm irid nagħżhom. Però ma morux quddiem Alla eżisti jgħid u noskuraw persuni oħrajn għax inkun qegħdin ngħixu f'ingan kbir aħna stess. Minħa l-oħra mbagħad għandna l-attitudni ta' dan il-pubblikan li jdinna bil-wiefqa fil-bot anqas rid jerfa' rasu lejn is-sema. Era b'liema attitudni interjuri dan jidħol għat-talb. U qed jidħol il-Mister Know It All. U l-ieħor jidħol f'qir humli. Jaf li ma jistħollux ikun fil-preżenza ta' Alla konxu mid-dnub tiegħu, ma jmurx quddiem Alla jiftaħar bit-tajjeb tiegħu. U naħseb kieku rid seta' għax kulħadd għandu ftit tajjeb fil-ħajja tiegħu eżisti. Però jmur quddiem Alla fil-verità. U l-verità x'kienet għallu mulej ħinna lija u Alla ħinna lija għax jien midneb. Ċe quddiem Alla u fehm min kien midneb. Quddiem Alla fehm min kien midneb. Nerġa' ngħidha quddiem Alla fehm min kien midneb. Aħna mmorru quddiem Alla lkoll kemm aħna bħala midinbin. Imma din ma jiex ikun rit ġest, aħna fil-Knisja dejjem hekk nibdew għall-quddiesa kieku, kulħadd minna jisqal li huwa midneb. Ħtija tiegħek, ħtija tiegħek, l-akbar ħtija tiegħek, imbagħad murejlek li inti midneb, murejlek li t-tor tiegħek wara kif tirvilla. Ara martek tikkoreġik tgħidlek isma' inti qed taqra l-problemi għażiż żewġi fil-familja, ara kif tirvilla. Basta fil-Knisja ngħidu ħtija tiegħi, mbagħad ma naċċettawhiex fil-ħajja tagħna. Eżisti. Jew bil-maqlub xi ħadd li jkoreġik fuq ix-xogħol, eċetera, meta taf l-iżball jgħid ma tuħux korrezzjoni. Ma naċċettawx li aħna dajfin u midinbin mhux biss quddiem Alla manka quddiem xulxin, kemm hija ibsa, aħna supervi, jiena win supervi eżisti fil-lub tagħna. Imma l-mulej turina triq tal-umiltà li jekk aħna narfu fil-verità li aħna midinbin u nisqarwa quddiem Alla u juri ħnina magħna u hija l-gost tiegħu, hija l-għaxqa tiegħu li juri ħnina magħna eżisti. U Alla jinġibet Alla kalamita ma dawk il-persuni li jarfu li huma midinba u jistqarru id-dnub tagħhom. Għalhekk Ġesu darba qalilna il-prostituti jieħlu qabilkom fis-saltna tal-Alla. U din hija kelma ta' Ġesu. Il-prostituti jieħlu qabilkom fis-saltna tal-Alla. X'ħafna drabi l-mulej irid jurina li minn forsi qed jixxer ta' lifestyle faċilment jinduna li hu żbaljat quddiem Alla. Imma min jaħseb li hu l-ġust ma jindunax. U l-mulej Ġesu eżisti llum qed jagħtina din il-kelma ħafna u ħafna ċara fil-mixja tagħna. Jew ukoll kemm aħna narfu li verament aħna midinbin u għandna bżonn ħnina tal-Alla.
Ħudna nsar ortodossi eżisti, jis fortan ta' menta' xejn mifrudin minna l-Kattoliċi, peru l-mulej ta' għajja manka movement sabiex jekk ikun hawn ħafna aktar għaqda fil-Knisja. Min din it-talba għamlu spiritualità, għamlu mod ta' talb kostanti. Hija talba li mhijiex tal-Ortodossi biss, ma jekk kienet tal-insara qabel ma nfridna bejnietna sfortunatament. It-talba li jgħidula l-Jesus Prayer, it-talba ta' Ġesù. Jeżisti ktieb jismu l-Mixja tal-Pellegrin li fih propju din l-ispiritualità li titlob din it-talba Ġesù ħinna lija, Ġesù bin Dav, Ġesù bin l-ħaj, ħinna lija jina midneb. Hija talba fejn tant qaddisin anke ta' Knisja Ortodossa talbuha ta' spiss. Hija talba li qed issir ħafna anke invoka anke għalb settur ta' Kattoliċi. Unħeġġiġkom l-lum għandna l-mezzi ta' komunikazzjoni faċli fiċċu fuq YouTube, fuq Google, iktbu Jesus Prayer u taraw iżbuħija anke ta' din l-ispiritualità fejn il-bniedem jitlob mod kostanti din it-talba. Ġesù ħenna lija għax jiena midneb. Nissuġġirilkom eżisti sabiex hekk insibu anke mod kif nitolbu. Anke b'din it-talba li xi kultant tantejt kif ħa nitlob, u ftit bikwietek. Forsi qod quddiem Ġesù sakramentat, qod waħdek ma' Alla li jinsab ġewwa fik, itlob quddiem ikona u kun qatt il-ħolqien. Ma rrepeti ta' spiss quddiem Alla, ta' spiss, ta' spiss, għaw min jitloba 100,000 darba, mhux il-puntant il-kemm ma' repetizzjoni tal-qalb li tikkonvinċik flimkien ma' l-Ispirtu Santu li jien verament għandek bżonn ilna natalla, quddiem Alla tgħidlu mulej ħenna lija għax jiena midneb. Hija talba aħna se nirrepetuha meta aħna mixjin, meta aħna qegħdin naħdmu, meta aħna qegħdin insuqu, flok noqogħdu fejna fina tissuq qabżwielek u forsi li tkellem baxx u ma nafx xi btagħmel. Ejt mulej ħinna lija xina midna. Meta tħossok qed tiżbalja, taf li żbaljaj dak il-ħin. Dak il-ħin jidlu mulej, Ġesù ħinna lija jiena midna. Toqgħodx jistenna li tmur tqer biex itolbu l-maħfra, mbagħad tmur iċċelebra l-maħfra fis-sagrament ta' qrar. Meta tħossok illi ħajqabżwielek u ma tistax tikdem il-sienek u ħadd itlifa, minn flokejt Ġesù ħenna lija jiena midneb. U dejjem tifoka fuqek mhux tgħidlu mulej kastiga l-oħrajn għal l-oħrajn għal l-oħrajn x'qegħdin jagħmlu mulej ħenna lija għax jiena midneb. Il-Fariżew jattakkal dal-Pubblikan, però dal-Pubblikan meta jmur jitlob ma jattakkax il-Fariżew. Ma jattakkax. Ma jmurx jgħidlu mulej qed tara dak l-ipokrita jiena t-tajjeb tax qed nammetti lina midneb. Ma jagħmilhiex jeżisti. Kemm aħna għandna bżonn quddiem Alla neħdu ħsieb il-kuxjenza tagħna. Mhux imorru nġudikaw l-oħrajn. Anke meta l-affarijiet narawhom jibsa madwarna jeżisti. Jew kull wieħed minna jara hu l-parti tiegħu x'jista' jagħmel. Jara hu kif inhu quddiem Alla mulej ħenna lija x'jiena midneb. Mbagħad kif jara l-Vanġelu? Ngħidilkom jien li dan it-tieni wieħed dal-Pubblikan dan li jara li hu midneb. U mhux ieħor niżel id-dar iġġustifikat. Hija kelma jibs eżisti. Ġifieri, il-Fariżew kien jaħseb li huwa l-ġust li hu t-tajjeb. Meta jmorru quddiem Alla toħroġ il-verità, Ġesù taf xejt dak li hu l-ġust vera ma kienx il-Fariżew imma kien il-Pubblikan. Dak li hu ġust quddiem Alla mhux fajn jieħu quddiem in-nies. Dak li huwa l-bniedem vera quddiem Alla Ġesù jgħidilna kien dan il-Pubblikan u mhux il-Fariżew. Ġesù jkompli jgħid għax kull min jitkabbar jitċekken u min jitċekken jitkabbar. Eżisti jgħi, jgħat għal-biza. Aħna nistu morru quddiem Alla u nasbu li aħna okej. Imma Alla ma jaranix li aħna okej. Eżisti jgħi. Ma jara li aħna kejow, knocked out. Bid-nub tagħna li ma nammettuħx. Imma meta nammettu d-nub id-dju fija tagħna mekk inkunu okej quddiem Alla. Ejjew ma nitqarqux. Għax uħud minna faċilment nistu nitqarqu. Illi jinti taħseb li jint ma nafx minn int u d-demalla u d-demalla ma int xejn. Xejn u xejn. U minn jaħseb li jumu xejn, dajjef jirum li u d-demalla u għakbir. Esistiej. Ftakrux għalinna. Minn jitkabbar, jitċekken. U minn jitċekken, jitkabbar. Alla juża il-dawk li juma ċejknin. Anka fil-knisa esistiej. Fit-nisa jista' jkollna ħafna prepotenza, ħafna farizejizmu. Fit-nisa jista' jkollna ħafna pretenzjonijiet, inta studjajt, inta x'ilħaqt, inta x'qabdek l-isqof, inta x'qabdek il-papa, inta x'ma nafx xiex, u ma rajt titlanna r-rasna. Imma Alla juża ċkejknin. L-għon jabatum il-barra b'xejn, tgħid il-Madonna, eżisti jomna Marija fil-kantiku tagħha, fl-Isis Vanġelu ta' Salluqa.
l-on jabatun barab xej minn jaħseb li juani sejx bitċar barra imolla liċ kejknin tejtomna Marija stess. Eżistijaj għallan tu soft spot. Għax kejken, għaddajjef, għallumli, għallmidneb, għallmin jaf li jumidneb. Eżistijaj, u din jaħbar sabiħa. Il-mulej ma naħatana, il-mulej mux kontrina. Il-mulej ma naħatana l-midinbin. Imma l-midinbin li jafu li juma midinbin. Il-midinbin li jaċċettaw li juma midinbin. U għalek kuraċ eżistijaj. U f'dan l-spiritu nixtieq nistedinkom il-koll għal-qata tal-pay one dreamies. Laħassir il-ġimgħa 11 Novembru fis-7 u nofs ta' filgħaxija fil-Knisja ta' Redentur ġewwa l-Isla. Il-kol kemm minnhom mistiedna biex tiġu. Ħajkun mument sabiħ. Hija knisja fejn ġieli għamilna laqgħat oħrajn jew għandi u nafu l-esperjenzi sabiħa l-aħħar li għamilna jew għandi anke l-Isla kienet. Knisja fejn hemm devozzjoni kbira lejn Ġesù Redentur u għalhekk inħeġġiġkom hija two in one biex ngħidu hekk. Hija ċelebrazzjoni anke fejn dan il-Knisja ta' Redentur fejn wara jkun Natal anke quddiem ġbieħa ta' Ġesù Redentur u anke il-laqgħa jew għandi flimkien. Jalla eżistijaj, din il-laqa nistiednu l-kulħadd għalija, ħadd m'għandu jħossu maqtuħ il-barra, bib ta' knisja mhu magħluq għall-ħadd. Int minn int għamilt kont x'kont qed tgħix kif qed tgħix, din hija s-sedina għalik mingħand Ġesù li qed jgħidlek ejja għandi, ejja però bqal bumli. Araf li għandek bżonnu u l-mulej se jagħmel miegħek u jgħidlek kbar. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slim.